Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-ġurnata, il-ħamis, u bekk nerġgħu niltaqgħu flimkien għal programm mitbassir, programm ġdid li dis-sena ġie varat mill-Kamra Sportiva. U miegħi Karparnis illum bis-saħħa ta' ejabet.com ħanaraw l-aqwa konfronti u l-bets li għandhom fis-Serje A. Nibdew bil-partiti għandna Fiorentina Napoli, Juventus Inter, Milan Bologna. Mela, għandna partiti jaħarqu u sbieħ fosthom id-derbi d'Italja fejn qed naraw li l-Juventus ħajilqgħu ġewwa darhom lill-Inter. Rebħa l-Juventus kun 2.62, draw ikun 2.49, skużawni, u rebħa l-Inter tkun 2.78. Hawnhekk qed naraw odds li l-logħba ta' draw għalihom mhux ħadd tiġi, ma jien nemmen li din il-logħba li iktar li ħadd tispiċċa hija draw. Logħba oħra sabiħa ferm. Ġewwa l-Artemio Franchi ta' Firenze ħansibu lil Fiorentina u lill-Champions Napoli biss dawn skont ejabet.com huma sfavoriti. Għalfejn għax l-odds qegħdin hekk. Rebħa l-Fiorentina hija ta' 3.69, draw huwa ta' 3.08, imma rebħa l-Napoli, jiġifieri il-marka 2, hija ta' 2.11. Jiġifieri dan ifisser li n-Napoli huma favoriti li jespunjaw l-Artemio Franchi u l-Fiorentina jitilfu. Mela, logħba oħra li xtaqt niddiskuti magħkom hija din bejn Milan u Bologna fejn qed naraw li ejabet.com jagħtu lil Milan favoritissimi li jerbħu din il-partita bil-bet kun 1.88 b'rebħa għar-rossoneri. Id-draw huwa stmat mbagħad fuq 3.45 biss rebħa l-Bologna narawha ftit distanti għaliex ejabet.com qed jgħidulna li jekk tirbaħ inti il-Bologna dawn tieħu 4 ma' kull waħda li tagħti inti. Mela, dawn kienu l-aġġornamenti tiegħi Karparnis rigward dawn it-tliet partiti, grazzi nerġa' ngħid għall-ejabet.com, biss nemmen jien li ma tantx naqbel ma daw il-bets u l-verdetti jkun li Fiorentina, Napoli, Juventus Inter nemmen li jkunu riżultati ta' draw, biss imbagħad il-Milan mal-Bologna naħseb iva rnexxilhom jikkonvinċuni li il-Milan wasal il-punti jerbu għax hekk naħseb il-Milan ma jerbux ikunu waslu fi kriżi. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom. Karparnis jawguralkom ir-rebħ biss ħaġa ngħidilkom ħbieb. Jekk għandkom tilagħbu b'mod moderat. Kulħadd għandu l-familji, allura moħħna hemm. Il-logħb jekk jaħdmek jiġi u jsir vizzju jkraħ. Grazzi tal-li seguna u jekk Alla jrid narawkom għal nhar it-tnejn li ġej u mbagħad nerġa' nirritorna fil-programm Botta u Risposta. ejabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. ejabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Grazzi Karl tal-kummenti tiegħek rigward is-Serje A Taljana fit-tmiem il-ġimgħa kif qegħdin taraw minn fuq l-isfond, jien ser nkun nerġa' tinkellimkom fuq il-logħbiet tal-Kampjonat Malti. Fit-tmiem il-ġimgħa jirritorna il-Kampjonat Jew Health Premier fejn jispikkaw żewġ logħbiet li se jintlabu appuntu fit-Tony Bezzina Stadium, waħda għada l-ġimgħa fi-8:30 u oħra is-Sibt fis-6:15. Ovvjament se nimxu b'ordni kronoloġika.
Għada fit-8 Valletta jilabu kontra Marsa Xlok, il-Beltin illi sissa kellhom żewġ logħbiet tajbin ħafna kontra Birkirkara u Hamrun Spartans imma li sissa għadhom ma rebħux konfront wieħed iżda ġabu żewġ drojiet. Jiltaqgħu ma' tim ta' Marsa Xlok li ġejjin minn żewġ rebħiet kontra Mosta u kontra Naxxar Lions. Din naħseb se tkun sfida tajba bejn iż-żewġ timijiet illi qegħdin ifittxu post ma l-ewwel sitt eventwalment u jekk ngħidilkom previżjoni għal din il-logħba jiena nemmen li ħanaraw rebbieħ. Issa ikunx il-Belt jew Marsa Xlok ma nafx, imma jiena dejjem immur għal previżjoni ta' 1-2 għal din il-logħba. Il-logħba l-oħra li ser niddiskuti fejn jidħol il-Kampjonat Premier se tkun dik bejn Hibernians u Birkirkara logħba li tintlab fis-6:15 tas-Sibt, logħba bejn żewġ settijiet ta' partitarji rivali, Hibernians illi ġejjin minn draw ta' 2-2 kontra Zabbar St. Patrick u għandhom ukoll diversi injuries fit-tul u Birkirkara illi għadhom ma skurjawx gowl f'dan il-kampjonat, żewġ drojiet kontra Gżira United u Valletta. Sakemm ġejna biex nirrekordjaw il-video kienu għadhom ma ħabrux il-coach il-ġdid, dan għaliex Stefano De Angelis tkeċċa. Nemmel ħatkun l-logħba mis-silta ħafna bejn dawn iż-żewġ timijiet u ma neskludix illi naraw draw bejn il-Hibs u Birkirkara. Minħa l-oħra fit-tmiem il-ġimgħa wkoll jibda il-kampjonat BOV Challenge u żewġ logħbiet li nixtieq nimmarka minn dan l-ewwel ġurnata tal-kampjonat, it-tnejn se jintlabu s-sibt fit-8:30. Fil-Victor Tedesco Stadium Birżebbuġa St. Peters jilabu kontra Pieta Hotspurs. Is-St. Peters illi investew ħafna għandhom ambizzjonijiet kbar għal dan il-kampjonat u se jilabu kontra Pieta Hotspurs illi qegħdin ifittxu li din is-sena ikunu ma ta' quddiem u possibilment jiksbu il-promozzjoni. Promozzjoni illi żgur hija l-mira ewlenija taż-żewġ timijiet li se jkunu qed jilagħbu fl-istess ħin is-sibt fit-8:30 fiċ-ċentenarju ta' Taqali. Qed nirreferi għad-derbi bejn Melita li ġew relegati mill-Premier League is-sena li għaddiet u Swieq United illi tilfu l-promozzjoni verament għal ftit. Nistenna ħajkunu żewġ sfidi kombattutissimi u kolli nagħti previżjoni għal dawn iż-żewġ logħbiet. Birżebbuġa Pieta Hotspurs nazzarda ngħid 1x, voldi rebħa l-Birżebbuġa jowdro, Melita Swieqi naħseb ikolli nilab il-flus nilabhom fuq Swieqi United li tirbaħ dan il-konfront. Minħa tiegħi daqshekk ngħaddi l-linja lil Roberto De Brincat biex kun jista' jagħtikom l-analiżi fuq il-futbol Ingliż. Infakkarkom il-messaġġ tal-sponsor tagħna ejjabed.com dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-kumplament tas-serata tajba. ejjabed.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. ejjabed.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nirringrazzja lil Karlu l-Antonello tad-tbassir tagħhom. Jiena llum ħanagħti tbassir tiegħi fuq żewġ logħbiet mill-Kampjonat Premier Ingliż. L-ewwel logħba hija bejn West Ham kontra Tottenham Hotspurs, derby ta' Londra. Bħalma nafu f'Londra ħafna bosta derbys peress li hemm ħafna timijiet li jkompetu fil-Kampjonat Premier. U l-logħba bejn West Ham u Tottenham Hotspurs hija waħda mid-derbys li jkunu mistennija. Żewġ timijiet li kellhom bidu tal-kampjonat fuq nota differenti. Tottenham li bdew tajjeb ħafna, però fl-aħħar ħarġa tagħhom home sofrew telfa mhux mistennija kontra Bournemouth, filwaqt li West Ham propju fl-aħħar logħba li labu qabel waqfa għall-logħbiet internazzjonali kisbu l-ewwel punti tagħhom fil-Kampjonat Premier meta erbu lil Nottingham Forest barra minn darhom. Din hija logħba li ovvjament Tottenham
jibdew bħala favoriti li jiksbu 3 punti, però bħalma nafu derbi huwa dejjem derbi u għalkemm kapaċi jkun hemm id-bassir u anke forsi differenza fil-punti u fil-klassifika, derbi dejjem huwa logħba miftuħa u ovvjament kull riżultat jista' jmur lejn naħa jew oħra. Id-bassir ta' Ejjabet qiegħed li rebħa għal West Ham qiegħda ta' 3.3 riżultat ta' draw hija 3.50 fil-waqt li rebħa għal Tottenham Hotspurs hija għandha l-odd ta' 2.08 bħalma juru l-odds u bħalma l-ewwel jiena Tottenham jibdew bħala favoriti li jiksbu 3 punti minn din il-logħba. Id-bassir tiegħi huwa dak ta' riżultat ta' draw. It-tieni logħba li se nitkellem fuqha ma jistax jonqos hija d-derby ta' Manchester bejn Manchester City u Manchester United. Żewġ timijiet li kellhom bidu pjuttost diżappuntanti minkejja l-kampanja akwisti massiċċa li għamlu żewġ timijiet, però s'issa wara 3 logħbiet Manchester United għandhom 4 punti fil-waqt li Manchester City għandhom 3 punti. Meta minn 3 logħbiet sofrew żewġ tilfiet. L-odds għal din il-logħba qegħdin rebħa għal Manchester City ta' 1.69, draw qiegħed 4.10 fil-waqt li rebħa għal Manchester United da 4.30. Bħalma juru dawn l-odds rebħa għal Manchester City li ħajkunu tilagħbu fl-Etihad Stadium hija l-iktar riżultat prevedibbli. Naħseb li Manchester City jibdew bħala favoriti li jiksbu 3 punti f'din il-logħba, però l-istess bħal logħba bejn West Ham u Spurs dan huwa derby pjuttost jaħraq, derby pjuttost mistenni mis-supporters taż-żewġ timijiet anke vis-à-vis l-fatt tal-bidu negattiv li kellhom iż-żewġ timijiet. Ovvjament meta tim iwettaq bosta bidliet fl-iskwadra tiegħu ikunu ċertu żmien biex il-plejers jissettiljaw u jidraw is-sistema u kemm is-City u kemm il-United akkwistaw bosta plejers u ovvjament mhux faċli li il-plejers jisibu mill-ewwel posthom fis-sistema tattika tal-coach rispettiv tagħhom. Ovvjament ħadd ma stenna li dawn iż-żewġ timijiet minn Manchester ikollhom bidu daqstant negattiv. Naħseb li tnejn li huma ħajamlu minn kollox biex jużaw din il-logħba bħala turning point fil-kampjonat rispettiv tagħhom. Naħseb li l-pressjoni ovvjament qiegħda fuq iż-żewġ naħat għalkemm forsi Amorim għandu aktar pressjoni mill-kollega tiegħu peress li ovvjament Guardiola matul is-snin rebaħ posta trofej ma' Manchester City fil-waqt li Amorim ġi ġewwa Old Trafford b'ħafna sens ta' pożittività għal dak li wara ma' Sporting Lisbon, però s'issa minn dak rajna ftit li xejn. Jiena il-pronostiku tiegħi u t-tbassir tiegħi huwa rebħa għal Manchester City. Dak kien it-tbassir tiegħi għal dan it-tmiem il-ġimgħa. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.